Fetħu l-applikazzjonijiet sabiex gradwati tal-inġinerija fl-MCAST issa wkoll jiksbu l-warrant. Dan wara deċiżjoni tal-Bord tal-Inġiniera li wafqet inġustizzja mġarba mill-istudenti li ilhom jiggradwaw mill-MCAST mill-2013 u la ma jkunux eleġibbli biex japplikaw għal warrant ta' inġinerija. F'kumment ma' One News, l-inġinier u d-direttur tal-Istitut tal-Inġinerija u t-Trasport fil-kulleġġ, Stephen Sammut, stqal li l-ħiliet tal-istudenti issa tiġu rikonoxxuti. L-inġiniera jaħdmu f'diversi setturi, fil-manufattura, fis-servizzi, fil-kostruzzjoni, u ħajkunu qegħdin jaħdmu u jagħtu imbuttatura lill-pajjiż dal-aspett. Huma ġiġa jaħdmu f'żoni ta' responsabilità fil-pajjiż, però issa b'dan il-kors ħajkun jieħdu d-dinjità tagħhom, il-professjoni tagħhom bħala inġiniera bil-warrant kif għandu jkun. Studenta li temme b'suċċess il-kors tal-inġinerija fl-MCAST qalet li dan l-iżvilupp se jfisser li issa se tkun tista' wkoll tipprattika għal dak li studjat. Kull min jidħol, kull min jażel il-kors li jidħol għalih l-università jew istituzzjonijiet differenti, ikun għażlu bit-tir li f'ħajtu jagħmel dak li jixtieq. U naħseb li hija l-isbaħ ħaġa li tkun tista' tipprattika dak li tixtieq u li tittamel f'ħajtek. Il-Ministru Jimborġ qal li l-Gvern fittex li jsib rimedju filwaqt li l-Ministru Ġustin Karwana saħqet li kors preparatorju għal kisba tal-warrant sejn bi studenti tissa u dawk passati ikunu jistgħu jiġu ċertifikati bħala inġiniera.